Nilqakom għat-tielet programm mis-sensiela Sensilena, il-programm soċjo-reliġjuż li kull ġimgħa ikun magħkom fuq TVM2. Għal dan il-programm ħsibna li nittrattaw ftit it-tema taż-żgħażagħ u anke l-formazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ fih dan il-Knisja. U llum bi pjaċir magħna nerġa' nilqa' lill-Isqof ta' Għawdex li jogħġbu jerġa' jkun magħna għal dan il-programm. Dun Anton Tewma, Dun Anton, l-ewwel grazzi. Erġajna ġibnik hawnhekk magħna propju għal dan il-programm. Illum sejrin nittrattaw it-tema taż-żgħażagħ marbuta ħafna mat-temi tal-familja illi diskutejna fil-ġimgħat illi għaddew għaliex propju hemm din l-ixu tal-formazzjoni taż-żgħażagħ u anki għal fatt illi barra iż-żmien ta' formazzjoni li ovvjament ikolkom it-tfal fdati fidejkom sakemm jirċievu s-sagramenti b'mod speċjali tal-ewwel tqarbina u tal-Griżma, imma mbagħad forsi jekk ikunu telqu jerġgħu jiġu lura għal formazzjoni ta' tħejja ta' qabel iż-żwieġ. X'inhi tagħmel eżattament il-Knisja fil-preżent ma' dawn iż-żgħażagħ? Kif edna drabi oħra, il-Knisja diġà qed tagħmel ħafna, però dejjem jibqa' x'tagħmel. Kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex f'diversi parroċċi hemm diversi realtajiet ta' gruppi ta' adolescenti u ta' żgħażagħ u hemm gruppi li huma verament mhux biss numerużi imma jagħmlu xogħol tajjeb ħafna kemm ta' formazzjoni kif ukoll ta' volontarjat. Però s'intendi l-isfida hija kbira, mod speċjali fejn jidħlu iż-żgħażagħ. U mhux biss żgħażagħ imma wkoll jiena nżid ngħid fejn jidħlu l-familji żgħażagħ. Għandek bejn il-familji bejn l-20 25 sena u l-50 sena jew forsi ftit iktar 55 sena. Hekk naħseb illi hemmhekk hemm għandna gap kbira li rridu naraw kif nagħmlu biex nippruvaw nimlewha. Nagħmlu ftit kontinwità hekk mal-ewwel snin u mbagħad iktar mal-ħajja adulta. Rridu naqdu ftit. Hawnhekk għandek l-isfida ta' persuni li jista' jkun mhux biss birdu fil-fidi tagħhom għaliex m'għandhom ebda interess forsi li jattendu l-Knisja ma' huma wkoll żmien ta' età challenging ukoll fejn forsi dak li jkun qed jikber qed isib lilu nnifsu qed jiskopri d-dinja. Ekku. Naħseb li huwa żmien fejn kull tip ta' istituzzjoni tiġi mpoġġija fi kriżi, speċi jisu żagħżugħ minnu nnifsu ipoġġi fi kriżi l-ewwel qabel kollox lill-ġenituri tiegħu, imbagħad ipoġġi fi kriżi kull tip ta' awtorità sintendi ipoġġi fi kriżi wkoll il-Knisja. Imma din hija xi ħaġa naturali fil-proċess ta' żagħżugħ. Però jekk iż-żagħżugħ ikun għamel esperjenza pożittiva qabel fil-Knisja. Jiena nħobb inqabbel il-ħidma maż-żgħażagħ mal-parabola tal-missier taż-żewġ ulied. Dak it-tifel iż-żgħir li rid jitlaq mid-dar irribella jisu dak il-mument ftit ta' diżorjentament ħadda kontra l-familja tiegħu, kontra l-missier, kontra ħuh. Hija simili ħafna l-reazzjoni taż-żgħażagħ u x'hekk fl-età evolutiva tagħhom. Però mbagħad għax kellu esperjenza pożittiva fid-dar, meta sapruħu fid-diffikultà, meta ġib daru mal-ħajt, reġa' ftakar f'dik l-esperjenza. Allura jien inħoss li l-pastorali maż-żgħażagħ trid tiġi mħejja minn ħafna kmieni fil-Knisja. Sintendi, ma nistgħux nippretendu biss li l-formazzjoni taż-żgħażagħ tkun tiddependi unikament mill-Knisja. U xekk jiltaqgħu ma' ħafna aġenziji edukattivi jew diżedukattivi iż-żgħażagħ u xekk fil-ħajja tagħhom. Però l-Knisja għandha tagħmel il-parti tagħha. Sintendi, aħna rridu nitbedu ftit mill-idea illi biex iż-żgħażagħ ma jitilqux il-Knisja jew mhix dik l-idea jisu tal-Knisja li trid tirrekluta, hija idea biex ngħidu hekk u x'hekk ta' żmien il-Medjuevu, ta' żmien li l-parti l-kbira tal-popolazzjoni kienet tagħmel parti mill-Knisja.
U allura qisu li tkun barra mill-Knisja qisu qed imma llum dik l-idea naħseb li ma taħdimx. Naħseb li llum rridu iktar nimpenjaw ruħna fuq il-pożittività tal-pastorali f'liema sens. Ġifieri jien għandi xi ħaġa sabiħa x'nagħtik, int żagħżugħ. Jekk tara fil-Ġesu, iż-żożija tiegħek mhux talli m'intix ser titlifha jew talli ser tgħixha fejna fin b'mod ridott, imma talli ser tgħixha to the full. Sintendi, jiena nħoss li iktar mal-Knisja titbiet mill-klerikalizmu tagħha isu li ma jibqax kollox marbut ma' saċerdot jew ma' reliġjuż, naħseb iktar ikollha ċans illi twassal idea il-bot permezz ta' familji ta' lajċi impenjati. Din il-fatt li ħafna mill-ħidma jew ħafna mill-responsabilità hija kkonċentrata fuq il-qassisejn, fuq is-saċerdoti jew fuq reliġjużi, fiha l-pożittiv imma fiha wkoll in-negattiv illi tirrestrinġi ħafna u xek l-ispazju ta' kemm taħdem u fejn taħdem il-Knisja. Niltaqgħu issa ma' l-istoriku tal-arti Hilary Spiteri llum bil-kurżità ħalli nara ftit fejn ser joħodna llum għal dan il-programm. Fidejk Hilary. Nilqawkom lura għal din ir-rokna tagħna. Hekk propju llum ninsabu f'Birkirkara, f'waħda mill-parroċċi li hawn f'dan ir-raħal, dik iddedikata lil Santa Marija. Hekk propju t-tema rikorrenti hija dik tad-dekorazzjoni li nsibu fil-knejjes. U propju llum xtaqt nagħmel rimarka fuq id-dekorazzjoni li nsibu din id-darba imnaqxa fil-ġebla fuq il-ħitan tal-knejjes tagħna. Dik il-ġebla li hija materja prima fil-pajjiż tagħna, il-franka. Sa mill-libgħat żminijiet jekk inħarsu anke lejn it-tempji neolitiċi tagħna, insibu kif dejjem dak il-bniedem li jgħix f'Malta uża dan is-sors primarju sabiex jiddekora il-postijiet u l-imqades tiegħu. Hekk propju f'din il-Knisja ta' Santa Marija għandna eżempju ċar ta' dak li qed nitkellem dwaru. Hija knisja li hija monument, hija xempju tajjeb ħafna ta' dekorazzjoni fil-ġebla. Hija propju knisja li għandha elementi rinaxximentali, stil li f'Malta ftit rajna minnu minħabba li l-barokk kien daqstant b'saħħtu u qawwi propju fl-epoka tal-kavallieri. Hekk, din il-Knisja iġġor l-isem ta' żewġ arkitetti kbar fl-istorja tal-arkitettura u tal-arti f'Malta. Dik ta' Vittorio Cassar, it-tifel ta' Gerolamo Cassar, dak li għen il-Francesco Lapparelli fil-bini tal-Belt Valletta, u anke Tomás Dingli. Tomás Dingli, arkitett li b'xi mod jew ieħor f'Malta introduċa din it-tonalità rinaxximentali li ħafna drabi taħodna lejn influenzi Spanjoli. Hekk propju eżempju ieħor tajjeb ta' Tomás Dingli hija wkoll il-Knisja Parrokjali ta' Ħattart. L-iskultur Malti, jew aħjar kif insibuh f'terminu tekniku l-iskalpellin, dejjem għaraf jitwaħħad mal-ġebla tal-Franka u jaraf il-karatteristiċi tagħha. Infatti, il-ġebla tal-Franka hija waħda radba li tista' tinħadem. U propju f'Malta, mod speċjali fis-seklu 17 u anke 18, insibu familji fejn stabilixxew ruhom u kienu jipproduċu dawn it-tip ta' dekorazzjonijiet għal knejjes.
insibu l-familja Fabri li toriġina mill-Birgu, insibu l-familja Casanova li toriġina mill-Isla, insibu wkoll il-familja Zara, il-Pietro Paolo Zara li huwa tant magħruf li mbagħad mill-istess bottega ħareġ l-artist illustri ta' żmien is-seklu 18 f'Malta, Francesco Zara. U allura propju dawn il-prospettivi li nsibu li isebħu l-artali u l-knejjes Maltin huma xogħol ta' dawn l-iskalpellini li bil-mod tagħhom għarfu kif jiddekoraw il-knejjes tagħna. U allura nistedinkom sabiex meta taslu wasla sal-knejjes tagħna tħarsu madwarkom u saħħansitra anke xi ftit il fuq sabiex taraw, tammiraw u tapprezzaw il-ħila tal-Malti fix-xogħol tal-ġebla u fix-xogħol tal-franka. Ħila li arrikkixxiet dawn it-tempi li għadna ngawdu sal-ġurnata tal-lum. Lura hawnhekk flimkien ma' Dun Anton Tewma l-Isqof ta' Għawdex flimkien miegħu illum qegħdin nitkellmu dwar iż-żgħażagħ u l-formazzjoni wkoll ta' dawn iż-żgħażagħ fih dan il-Knisja. Il-fenomenu ta' żgħażagħ Maltin u Għawċin illi birdu sew mill-Knisja imma mbagħad tant jaħdmu għall-Knisja, jiġifieri fejn jitlu il-festi, fejn jidħol l-armar, fejn jidħol forsi xi tiżjien li jkun qiegħed isir fil-Knisja. Tifhmuh dan il-fenomenu u x'tistgħu tagħmlu biex propju minnu tkunu iżjed viċin u preżenti ma' dawn iż-żgħażagħ anki mbagħad għall-formazzjoni tagħhom ta' fidi. Hekk naħseb ta' min jistaqsi li jisu xemm wara din l-attività taż-żgħażagħ, jisu x'jimmotivawhom, x'inhu ma jfittxu. Għax żgur li aħna kull ma nagħmluh biex nfittxu xi ħaġa, biex immotivati minn xi ħaġa. Jekk jista' jkun li qegħdin ifittxu s-sabiħ, pereżempju, hux hekk, jiġifieri jagħmlu dak li hu sabiħ, pereżempju min jaħdem fl-armar, min jaħdem biex jorganizza l-festi hekk. Jista' jkun hemm pereżempju wkoll ix-xewqa li dak li jkun iħossu utli. Iħoss sense of belonging għal-raħal jew għal-grupp li jkun. Jiġifieri jekk aħna mmorru ftit għall-bżonnijiet li dak li jkun qiegħed ifittex, insibu li dawn il-bżonnijiet jistgħu jiġu imbagħad indirizzati jew sodisfatti b'diversi modi. Dawk iż-żgħażagħ, pereżempju, dawn iż-żgħażagħ qegħdin jissodisfaw dan il-bżonn tagħhom of belonging, is-sens il-bżonn pereżempju li jħossuhom utli, il-bżonn li tas-sens tal-meravilja li jieħdu gost b'xi ħaġa sabiħa, qegħdin isibuh pereżempju fl-attività madwar il-festi. Oħrajn, żgħażagħ oħra, isibu dan kollu pereżempju fejn fien billi fil-weekend pereżempju jmorru u jgħaddu ħinijiet twal fil-postijiet tad-divertiment, pereżempju anki fejn fien imissu jew jużaw sustanzi stupefaċenti. Interessanti għaliex għax qed ngħid dan jien, għax inħoss li mhux biss il-Knisja imma wkoll is-soċjetà in ġenerali għandna bżonn ngħinu li żgħażagħ jeddukaw id-domanda. Kollha kemm huma għandhom domanda ta' dak li hu spiritwali. Fl-aħħar mill-aħħar is-sabiħ li tħossok utli, li tħoss is-sense of belonging. Huma kollha xewqat li nisselfina Alla. U li l-Knisja tippretendi illi tissodisfa. Li
għandha proposti kemm għaż-żgħażagħ kif ukoll għall-bniedem in ġenerali biex tgħinu jilħaq dawn l-iskopijiet, dawn il-bżonnijiet tiegħu. U allura jien ma ngħidx iż-żagħżugħ m'għadux reliġjuż, iż-żagħżugħ dbiet, ma ngħidx hekk, le, iż-żagħżugħ tal-lum għadu żagħżugħ ta' qabel. Il-biċċa tax-xogħol il-kbira tinsab filli aħna nkunu attenti u nimpenjaw ruħna biex ngħinu liż-żgħażagħ jedukaw id-domanda li hemm fihom. Għax jista' jkun li dawk il-mistoqsijiet kbar li hemm ġewwa fihom qegħdin jippruvaw jirrisponduhom b'risposti li fil-fatt ħallu iktar vojt u mhux jimlew. Issa dan ma nistgħux niftihem ħażin, ġifieri min qiegħed jutilizza jew aħjar iħaddem din l-enerġija interjuri li għandu biex jagħmel opri sbieħ, jaħdem u differenti minn dak li qiegħed imur pereżempju jieħu droga. Mhux hekk hija ħafna iktar autodistruttiva id-droga. Imma jiena ngħid li kull żagħżugħ għandu fih din ix-xewqa għall-ispiritwal, għat-trascendenti, għal dak li ikbar minnu, iktar minnu. Meta żagħżugħ fejn joħroġ fit minn sensi għax xorob, jew għax fejn il-kokaina, jew għax x'ikun qiegħed jagħmel? Ifittex it-trascendenti, ifittex dak li mhux, ifittex xi ħaġa li m'għandux. Aħna ngħidulu isma', aħna nagħtuhilek din, nistgħu nagħtuhilek. Il-problema forsi kif qed tikkomunikawha, forsi m'aħniex ngħinu liż-żagħżugħ biżżejjed jinduna li aħna qegħdin qrib tiegħu qegħdin miegħu. Jien naħseb hemmhekk għandna ħafna u ħafna u ħafna x'nagħmlu. Flok li nippuntaw, niġġudikaw, nikkundannaw, naħseb dik li jagħmel Ġesu hekk li jiġi magħna, jimxi magħna biċċa triq, jekk hemm bżonn jiċċappas magħna, jekk hemm bżonn jitħammeġ magħna, biex imbagħad jerfana u jurina xi ħaġa aħjar, naħseb dik tkun ftit l-istil il-mod tal-Knisja llum. Iż-żgħażagħ adulti wkoll illi jiġu għandkom minħabba l-korsijiet ta' tħejja għażwieġ. Matul is-snin ġie rivedut dak illi propju huwa formattiv f'dak li aħna nsejħulhom korsijiet ta' kana, forsi hemm bżonn li jinbidlu, hemm bżonn li issir xi ħaġa differenti. Jiena anki sal-lum, ġifieri meta tiġi koppja u tgħidli isma' fader nixtiequ niżżewġu. Aħna għawdex a propositu ndumu sentejn il-kors tal-formazzjoni, ġifieri. Twil naqra mhux ħażin. Naqra twil mhux ħażin. Ġifieri fil-fatt l-arajjes jilmentaw jgergru ftit għax jgħidu kemm hu twil il-kors. Però aħna għalfejn għax iż-żwieġ hija xi ħaġa sabiħa u xi ħaġa serja. U inti xi ħaġa sabiħa ma tixtrihiex cheap. Mhux hekk xi ħaġa serja u xi ħaġa sabiħa, inti lest tinvesti fiha, tinvesti għalija. U nemmnu fiha din jiġifieri. Min-naħa l-oħra jiena l-koppji ngħidilhom għandha ħafna relazzjoni, kuntatt ma' koppji dirett, ġifieri sal-lum. Ngħidilhom jekk tiggarantili, kif jkolli garanzija li inti tgħidli isma' jiena darba fil-ġimgħa lest li nibqa' fi grupp, inkun fi grupp li fih ser nieħu l-formazzjoni kontinwa ta' ħajti sakemm indumu ħajjin. Jiena kieku nżewġek issa m'għandi l-ebda problema. M'għandi l-ebda problema, anke jekk m'għamilx preparazzjoni. Għaliex għax illum il-formazzjoni kontinwa hija fundamentali dan biex nirrispondi għal dak li qed inti speċi isma' 8 ġimgħat imbagħad. Jien naħseb li jiżwieġ mhux biss iżwieġ sagrament, imma żwieġ anki ċivili jew aħjar kull relazzjoni li dak li jkun jidħol għalija b'sens ta' commitment mhix faċli. Mhix faċli. Però fl-istess hija sabiħa. Għaliex għax dak li hu sabiħ mhux faċli. Issa aħna rridu t-tnejn flimkien. Rridu li jkunu faċli l-affarijiet u rriduhom sbieħ, ma jistax ikun. Li dak li hu sabiħ mhux faċli qatt fil-ħajja. Mhux hekk dana mhux hekk illum ħafna jistudjaw biex ikollhom id-degree, biex ikollhom id-degree kulħadd iridu, imma biex tistudja u timpenja ruħek diffiċli, imma jkollok tagħmilha għax trid id-degree. Mhux hekk jiġifieri dak li hu sabiħ jiswa, dejjem jiswa qatt mhu b'xejn. U naħseb din forsi ma nafx ma kultant naħseb il-familji rridu naħsbu ftit iktar fuq għax kultant naħseb li tant poġġejnilhom l-tfal tagħna il-ħajja faċli, sempliċi, illi daħħalnihom fil-illużjoni u ma rridux joħorġu minnha. L-illużjoni li kollox easy, kollox sempliċi u meta tiġi xi ħaġa ibsa, allura għalihom ma tibqax normali. Waqt li n-normalità mhix dik, aħna nafu li mhix dik.
forsi frott anki ta' tbatija li batew ta' qabilhom, ma nixtieqx li tfal tiegħi jgħaddu minn dak li għaddejt jien, jonqoshom dak li naqas lili, eċetera. Imma arax konsegwenzi jista' jkun hemm. Jina għatmana Father Paul Ketkuti il-Ġizwita li l-lum ser ikun qiegħed jitkellem magħna dwar din l-esperjenza illi għadda minna meta ħadem tant viċin tal-qaddisa Madre Teresa. Ħalli naraw ftit x'għandu xejdilna Father Paul u tinsewx issegwu aktar tarif dwar dan il-programm fuq il-Facebook page tagħna Sensilena. Mela, fi żmien li għaddejt Kalkutta, naħdem ma' Sorjiet ta' Madre Teresa wkoll kelli ħafna esperjenzi sbieħ li għalmuni. U niftakar darba minnhom ġiet waħda mis-Sorjiet kienet għadha żagħżugħa, konna qed naħdmu fil-Sptar Kbir tal-Lebrużi li kellha Madre Teresa hemmhekk f'Kalkutta u qed tkellimni u qalt li Fader, qalt li għadni kif ħadd aħbar sabiħa. U bdiet tibki. U għettila, x'inhi din l-aħbar sabiħa? Qalt li għax it-tabib għadu kif qal li illi jiena itteħidt mill-marda tal-lebra. U f'qalbi qed aħbar sabiħa li din ħadet il-marda u bdiet tispjegali. Qalt li Fader, qalt li issa jiena m'għadniex iktar xi ħadd li qed ngħinhom, issa sirt waħda minnhom. U dik baqgħet f'qalbi. Veru għandna bżonn min jgħinna, għandna bżonn min jaħsel, għandna bżonn min iġibilna l-ikel, min isajrilna, min idewwina. Imma x'inhu l-ikbar bżonn tal-bniedem. U l-ħajja stess turina jekk fil-ħajja jkollok kollox u m'għandikx xi ħadd li huwa miegħek assolutament tiegħek, wieħed ħaġa waħda miegħek, il-ħajja bla sens. U dik il-soru hemmhekk illi verament tatni l-ikbar lezzjoni. Ma jiswa xejn jekk tagħti kollox lil xi ħadd jekk ma tagħtihx lilek innifsek. U Ġesu għalhekk Ġesu jħobbra, mhux għax ġie jagħmel il-mirakli u jsolvilna l-problemi, imma ġie biex isir wieħed minna. Wieħed mhux bħalna wieħed minna. U allura tagħna lilu nnifsu. U fil-ħajja jekk ma nagħmlux bħalu nistgħu nagħtu kemm irridu social welfare u flus u karitajiet u ma nafx kemm nagħtu flus għall-missjoni u ħafna sbieħ ħafna. Imma x'jiswa li tagħti kollox il-libnek u qatt ma tkun miegħu? X'jiswa li inti jkollok il-ommok u toħdilha ir-rigali fil-birthday ġo dar tal-anzjani u inti ma tkunx magħha? Li tista' mhux qed ngħid jiena, imma nagħtu lil nfusna. Eżempju wieħed, kien x'inhi d-differenza bejn tmur tixtri kartolina tal-birthday u t-tifla tiegħek tħażżes happy birthday mami u pinġieta hi. X'inhi d-differenza? Waħda pulita sabiħa, l-oħra mgerfxa. Li mill-isbaħ kard? Dik li xtrajt jew dik li għamlitlek it-tifla għax dik tat-tifla. Għax dik tar-raġel, għax dik ta' ommi. Dik tfisser inkunu ta' xulxin. U s-soċjetà tagħna qiegħda tnessihilna dir-rikkezza li għandna, l-ikbar rigal li nistgħu nagħtu huwa aħna nfusna. U meta nagħtu lilna nfusna, ngħinu lil min inħobbu jiskopri kemm hu prezzjuż għalih innifsu u mhux għall-affarijiet li nagħtuh biex jimla l-vojt ta' ħajtu. Għax qalb tintela biss qalb oħra u b'xejn iktar. Dun Anton, biex anki nagħlqu illum fuq dan is-suġġett taż-żgħażagħ, għandek ukoll
ammont sostanzjali ta' persuni illi forsi mhux commitment very long term dan, imma għal żmien partikolari fil-ħajja tagħhom ikunu committed fi grupp partikolari. Il-Knisja kemm hi konxja ta' dawn il-ħafna gruppi illi għandna? Id-disċipli marru wara Ġesu, mhux għax qalu isma' qalu dan se jħodna l-Kalvarju issa imutu imbagħad imutu wara aħna wkoll, mela ħammorru, mhux għalhekk żgur. Kieku kienu jitilqu Naħseb malajr. kollha kienu jaħarbu qabel mal-ewwel ċans. Interessanti imma li Ġesu rnexxielu 11 minnhom iwassalhom fejn wasalu 11 minnhom, wieħed ma wasalx. Għax forsi kellu idea differenti ta' Messija, ta' kif ikun Messija, u ribella u xekk u għamel laqaltlu rasu Ġuda. Nibqgħu ċerti li Pietru, Ġakbu, Ġwanni, l-bqija Mattew, kollha kemm huma, naħseb li raw xi ħaġa li taqbel lilhom u xekk meta marru wara Ġesu. Speċi x'se nigwadanja jien. U ħafna drabi jekk tibda wkoll l-appartenenza, is-sens ta' appartenenza għall grupp, għall knisja, x'se nieħu jien. Imma bil-mod il-mod u xekk, edukazzjoni nisranija tajba, formazzjoni nisranija tajba twaslek biex inti tasal issa mhux iktar se nieħu jien. Imma minn dak li għandi, anki jekk ftit, x'nista' nagħti. U min jasal għalija dejn, allura ma joqgħodx ifittex li jkun l-ewwel li jidher li fil-gruppi, eccetera, li min jasal għalija dejn u xek. Naħseb ikun għamil l-qabża l-kbira tal-Vanġelu. Li jirnexxi li imma li nattendi f'dan il-grupp, nħoss dan il-ferħ ġo fija, nħoss il-fidi tiegħi li qed niskoprija. Imma mbagħad din il-biża illi jkollhom dawn iż-żgħażagħ illi ma jitkellmux dwarha fuq il-postijiet tax-xogħol jew ma' sħabhom għax mhux cool. Kif naqba mill-istans, mill-pożizzjoni ta' diversi nies li jkunu fis-sitwazzjoni. Per eżempju, jekk xi ħadd ikollu ftit low self-esteem, allura se jsib iktar bitqila biex jitkellem fuq ċertu affarijiet. Jekk illum pereżempju naħseb li tkun cool, li tgħid li tmur il-Knisja biex tkun cool. Għax tkun differenti, ġifieri naħseb li jekk tgħid li ma tmurx il-Knisja ma tkunx cool. Mhux hekk ġifieri, imma skont għalhekk qed ngħidlek ġifieri skont is-sitwazzjoni li ssib ruħek fiha. Jekk inti madwarek għandek ċertu tip ta' persuni, speċi li forsi jiddependi ftit kif jaraw jew ma jarawx ċertu diskors. Jien nara ftit tiddependi ftit mit-tip ta' grupp li jkun, mit-tip ta' gruppi li jkunu. Jien naf pereżempju żgħażagħ, pereżempju għandi quddiem għajnejja żagħżugħ bħalissa illi naf li ma jsib l-ebda diffikultà tistudja l-mediċina, ma jsib l-ebda diffikultà biex jgħid illi pereżempju li jemmen li jmur il-Knisja, illi ma jaqbilx mal-abort, li fost sħabu kollha kemm huma illi jgħidulu li għadu lura, li jgħidulu imma lih mhix problema, ġifieri issib żgħażagħ li jkunu assertivi, li jkunu konvinti minnhom infushom, li jkunu anki jagħmlu mixja personali, ma tkun sempliċement fidi biex ngħidu hekk riċevuta u speċi qisu. Imma fidi soda għaliex kif affaċċat. Eżatt, tkun fidi elaborata, fidi li waqgħet fi kriżi. Ġifieri il-fidi li taqa' fi kriżi jew tispiċċa biex wieħed iħallija jew inkella biex wieħed ikun konvint minnha. Grazzi Don Anton tal-li kont magħna matul dan il-programm. Nispera li narawk fi programmi oħra sensilena. Nittamaw. Grazzi mela. Grazzi lilkom tal-li segwejtu dan il-programm, grazzi lil Hilary Spiteri, l-istoriku tal-arti, lil Father Paul Ketkuti, kif ukoll ħajr imur għal James Demeg, Design and Interiors, għas-set, lil Prostrade għal pultruni tagħna u tinsewx li repetizzjoni ta' dan il-programm tkun magħkom għada il-ħamis fi 2:30 ta' wara nofsinhar kif ukoll il-ħadd filgħodu għal ħabta tal-11:15. CPI Media, il-produzzjoni, it-tim tal-produzzjoni ta' dan il-programm u tinsewx il-paġna tal-Facebook page tagħna illi hija Sensilena. L-appuntament tiegħi għal magħkom ikun għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Insellmilkom.